Dinija l-edizzjoni numru 785 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum se nisimgħu minn Aidan, Camilleri, Galea, Giordimaina u Qalb, Saħħar, Melchior Sultana u Janelle Pulo. U biex nibdew illum ħanna din minn Lanzon. Forevermore minant Lanzon tlaqana l-edizzjoni oħra ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant f'tanja b'diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar. F'konna fl-ewwel parti din ta' Lanzon indubjament hija diska ġdida u mhux tal-li hekk tal-li ma jidher li qatt kellna lil Lanzon dan huwa d-debut tagħha qabel issa. Fit-tieni parti għana ikolna llum mhux kurzità imma llum se nitkellmu dwar audiobook partikolari ħafna li huwa minant Martin Saliba li huwa Saħħar, nitkellmu dwaru dak fit-tieni parti daqs minn hawn isu kwart 20 minut oħra, ma fit-tielet u l-aħħar parti għan ikoll dan l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Left Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo. U allura ħalli nkomplu b'aktar diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar din il-ġdida ta' Aidan jisimha Dolce Vita. Ma nafx kif spiċċajt din it-tip ta' sitwazzjoni, issa li kbirt sirt wieħed ftit ikkulturat. No more I love you, tar kollox flajru. Now all I ever hear is just goodbye. Dolce Vita, dil-ħajja tottalina, mija business tal-ħoss li tibta' emozzjoni. Dolce Vita, can you feel
dolce questa vita. Xejn, jekk ma tagħmel xejn, xorta waħda tiġbidni lejk, nibqa' nemmen l-għadek tot bissalija. Noħroġ barra nħoss vertigo, baby don't ever let me go. Inqum f'nofs tal-lejl jekk minn ġdejja nieħu għalija. Dolce vita, dil-ħajja tottalina, mija business tal-ħoss li tibta emozjoni. Dolce vita, can you feel the fever? I can show you the way and give you the lezioni. Che dolce questa vita. Let's dance. Dolce Vita minnant Aidan u hemm video għalli fil-fatt huwa mislut minn Nadina u video ċinematiku jkolli ngħid dan ta' Aidan. U qed jipprepara album ġdid Andre Camilleri nisimgħu minn għandu regolarment waqt din is-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. L-album ġdid ta' Andre Camilleri mistenni xahar id-dieħel f'Settembru jismu Ain't Worth a Damn u s-silta nista' nisimgħu minnu jisimha Hell Ain't Far Enough for Me. The devil is laughing behind my back, knows that I'm just about to crack. No matter what I try, let me be. Hell ain't far enough for me. God knows I try not to stray, to walk the righteous path each day. But these chains won't set me free. Hell ain't far enough for me. Far enough for me. Burn every bridge I've seen. If mercy is waiting, she's forgotten me. Hell ain't far enough for me. Worn out soul, dusty road, carry guilt like a heavy load. Every mile digs deeper still, and every prayer dies on the hill. Hell ain't far enough for me. I burn every bridge I've seen. Her mercy is waiting, she's forgotten me. Hell ain't far enough for me. Heaven's got a gate of gold, and never let this outlaw stroll.
sees me bleed. Says you do just fine by me. Hey. She's forgotten me. Hell ain't far enough for me. Andre Camilleri jemmek u Hell Ain't Far Enough For Me mill-album ġdid tiegħu li ħireġ dal-waqt u meta joħroġ dak l-album tistgħu tibqgħu ċerti li aħna anka nikkonsidrawh biex ikun anka l-album tal-ġurnata f'xi edizzjoni futura ta' Mużika Ieħor mhux illum naturalment, mhux biss għax għadu ma ħareġ, imma x'illum l-album tal-ġurnata se jkun Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo. Ħankaplu nisimgħu aktar siltiet ġodda li ħarġu dan l-aħħar u fil-verità t-tnejn li ġejjin issa mhumiex eżattament siltiet ġodda li ħarġu dan l-aħħar, it-tnejn li huma ħarġu ftit ta' żmien ilu waħda ftit inqas mill-oħra, imma huma marbutin ma' affarijiet li għaddejjin f'dawn il-ġranet ta' Awwissu ta' din is-sena l-2026. L-ewwel waħda huwa permezz ta' video illi nħareġ għal din is-silta li se nisimgħu issa mingħand Galea. Silta jisimha Diva and the Problem. I'm a diva and a problem so in sync. I'll call you out. I'll call you out. I'll call you out. Look at you pushing 60 but still in the playground tonight. It's my prerogative to have a voice and be not shut down. I refuse your moves on a Tuesday, so you have me backing out by Wednesday. Thought I'm running your mouth by Thursday. Got something to say. This ink on my face. Hold you up on it. Little boys they run away. The room's closing in. You messed with my head and I've had it. I'm done. So done. I'll call you out. I'll call you out. I'll call you out. I'm a diva and a problem. We're so insane. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Crash repass, did you feel it? Got you worked up all in an email. Did you forget to ego check yourself again? Now I'm catching my breath. Nuh-uh, never mind, never mind, never mind. Oh, got something to say. This ink on my face. Hold you up on it. Little boys they run away. The room's closing in. You've messed with my head and I've had it. I'm done. I'm a diva and a problem, we're so insane. Yeah, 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 yeah. Cause that's the way you operate. The ease of the waste of space. And so I thank you for the pain. I'm learning more about walking away. I'm a problem, yeah. If you want that, then I'll be there. It's not a problem.
Diva and the Problem minant Galea tqarib dan jintmim l-ewwel parti ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Ma stajċ illum ma nagħmilx dak li ma rnexxilix nagħmel l-aħħar darba ġifieri nagħti tislima lil Lino Cauchi. U Lino Cauchi huwa wieħed minn dawk il-mużiċisti Maltin illi fil-fema tiegħi mhumiex magħrufin daqskemm jixirqilhom, jixraqlu ferm aktar ġieħ Lino Cauchi. Lino Cauchi ħallina fl-età ta' 76 sena, propju fi 17 ta' wissu ftit tal-ġranet ilu f'din is-sena l-2026. U biex inselmulu anke permezz ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant, ħassejt illi biex xiraq li nerġa' nsammakom din il-verżjoni relattivament riċenti rekordjata fl-2024 ta' waħda mill-isbaħ kanzunetti li kiteb. Il-kanzunetta se tiġi interpretata minn Giordimaina li kien il-kantant oriġinali tagħha u trio Qalb. Il-kanzunetta ta' Lino Cauchi jisimha Għalxejn. Għalxejn nistenna li xi darba terġa' lura d-dar. Iż-żmien ta' mħabba u paċi issa ta' ruman għaw biss il-bard għalxejn. Li kieku kelli nikteb x'minnek sar minn mindu tlat, għaliex ħallejtni waħdi nikket ħimla wat, jien lilek xtaqt għalxejn, għalxejn. Nistenna għalxejn, nistenna minnek qalbi tajt, ma nkraċ ta' daw sabiex nittama jiena rajt, din qalbi sab fit-tnejn mingħajr ma naf għalfejn, nibki b'nostru qalbi tiegħek xi naħseb tiegħek ittanni li m'għandix illum. Sentejn għaddew bla ma naf minnek sar fejn ġerrej. Jekk għadix taħseb fina kella lilna nsejt jillina fejt għalxejn. Edni jikbru kull jum jistaqsuni għalik, fejn morta xtlat fejn edha dejjem moħħom fik, jien mistenni għalxejn, għalxejn. Nistenna għalxejn, nistenna minnek qalbi tajt, ma nkraċ ta' daw sabiex nittama jiena rajt, din qalbi sod fit-tnejn mingħajr ma naf għalfejn, nibki b'nostru qalbi tiegħek xi naħseb tiegħek ittanni li m'għandix. Nistenna xejn, nistenna minnek qalbi tajt, ma nkraċ ta' dawn sabiex nittama jiena rajt, Din qalbi sod fit-tnejn mingħajr ma naf għalfejn, nibki kun ħoġġo qalbi d-dir xi naħseb tiegħek ittanni li Il-kanzunetta ta' Lino Cauchi Għalxejn hemmhekk interpretata minn Giordimaina u t-trio ta' kantanti Qalb waqt mużika tal-2024 u permezz tagħha sellimna wkoll lil Lino Cauchi
illi ħallina fl-età ta' 76 sena ftit tal-ġranet ilu propju fi 17 ta' Awwissu ta' din is-sena l-2026. U bekk ġejna f'tmiem tal-ewwel parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant, nifakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt għadha kollu li għandu x'jaqsam ma' Mużika Mod Ieħor issibuh permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. U għakellu ngħaddu għat-tieni parti ta' Mużika Mod Ieħor illum u hawnhekk regolarment ikolna kurzita minn flok illum se nkellimkom dwar xi ħaġa partikolari ħafna, propju ftit tal-ġimgħatilu, propju fit-12 ta' Ġunju ta' din is-sena l-2026, Martin Saliba magħruf aħjar bħala Saħħar ħareġ l-aktar album riċenti tiegħu bl-isem ta' Miġja ta' Moħħ Miġnun u kont semmajtkom anke silta minnu meta ħareġ dan l-album. Il-kunċett ta' dan l-album huwa bbażat fuq leġenda Maltija miktuba ftit aktar minn 100 sen ilu mill-ispiżjar Agostino Levanzin. Il-ġrejja ta' Saħħar Falzun fil-fatt hija bbażata fuq ġrejiet illi jingħad li seħħew tassew fis-seklu 16. U l-mużika li issa drajna sew minnat is-Saħħar minnat Martin Saliba f'dawn l-aħħar 20 sena li ilu attiv fix-xena lokali hija miktuba hawnhekk biex takkumpanja l-istorja u issa għandna anke audiobook apparti l-album. Fih f'dan l-audiobook nisimgħu il-kliem li fuqhom hija bbażata il-lirika tal-kanzunetti li nsibu f'dan l-album ta' Saħħar li jismu l-istess bħalma jismu l-audiobook Miġja ta' Moħħ Miġnun. Miġja ta' Moħħ Miġnun. Jiena li msemmija l-pubblikan li sar qaddis, għarrejta kotba li ma nkitbux, semmih ta' diskursati li ma ntqalux. Ittawwalt lej sema vojt, mimli b'delitti li twettqu qabel l-ewwel bniedem twieled. L-erf li ġbart fil-miġja tiegħi jisboq ta' bosta mħuħ oħra, iżda moħħi baqa' ħaġġana l-aktar. Jiena naf li s-sensi jiktbu, li għajnejja jqarqu bija u li widnejja ma jlisnux kollox. Għandi x-xewqa li mpassi fit-tul u nfittex dak li hu moħħbi minni, iżda d-djufija tad-demm u l-laħam għandhom is-seta li jżommuni milli nwettaq dan. Xorta rid nasal għax ir-rieda tiegħi b'saħħitha u għatneleb dak li jżommni lura. Użajt il-ġid tiegħi biex naqra kull karta li qatt inkitbet fuq dak li rrid inkun naf. Kodba fuq kodba, parċmini fuq parċmini, minn libreriji tal-knejjes sa kitbiet moħbija ferin ipprojbiti. Wara snin bla xorti tajba idejja tmiddu fuq ittri li kienu magħmula minn ġbijat ta' bejjem u qosari li l-medda ta' żmien ġoba tilqaħħom minn nirien li erdu l-bini tal-Ixandra. Jew ta' Bagdad. Min dan il-klim stramp wasal tal-kelmtejn mhux tas-soltu li nibża nerġa' niktibhom meta niftakar li l-aħħar wieħed li kitibhom tilef moħħu. Huma ismijiet ta' artijiet maħsubin mitlufa u biħiel ta' kif nista' nasal lejn il-fetħa minsija għalihom u għejdut miktuba f'kliem imwerwer u mħanżer ta' x'jista' jistennini hemm taħt. Hemmhekk għandi mmur għax forsi jiena tlift moħħi wkoll, imma l-kilba li għandi biex nitgħallem dak li huwa miċħud lil bniedem huwa kbir wisq u ma nistax nissilet magħha. Ħallejt ġidi, artijiet u binjiet debu fidda f'idejn is-sefturi u l-sira tiegħi għaliex jien l-aħħar wieħed aġenzi. Imxejt fejn rejjex ħorox, modijiet ibsa biex tgħaddi minnhom, għoljiet wieqfin u widin mħarbta. Ħrabt minn lifat u l-qajt minn xemx tiżreġ mingħajr sħab biex jittaffi d-dawl qawwi tagħha. Waqt li riġlejja nnuffaw, ġildti nħarqet u xuftejja nqasmu komplejt u ma stajtx nieqaf fil-miġja tiegħi għax il-qaċ kiefer li kelli f'moħħi ma stajtx nisqih bl-ebdilma minn ebda għajn jew wied li għaddejt minnhom. It-turufnament tiegħi sewa meta sibt il-fetħa mixtieqa li biex tasal għalija kien li nitħaddan mardum u nimxi xifer dejjaq. Din il-fetħa kienet kbira biżżejjed għall-bniedem imma kienet aktar mnaqxa biex tilqa' d-dawl tal-qamar u niesu kif kont naf li ser ikun. Allura stennejt hemm fil-ħemda ta' 5 tiljiel mudlama. Ma' 6 lejl il-qamar ħares lejn id-daħla u raġġ wieħed dejjaq u fqir mismaħ u fraċkejkna lil-għajn dajfa tal-bniedem is-soltu ma setalx tara b'modi u għodda tagħha.
Ġebbit idejja, ħassejt ġewwa. Għadni sissa nitwaħħax meta niftakar l-ġieħ u twaħħu li ħassejt mal-gidma ta' waħx li ma rajtx. Iżda użat ftit minn demmi bħala ħlas jew muftiħ. Iżda l-ġieħ ma tajtx kasu, għax bħal portiera li tintefaħ biex iddawwa l-kamera il-ħitan jintefħu u qudiemi deret niżla li kienet ilha ma tidher tant li intessiet mill-moħħ kollettiv tal-bniedem. Jiena il-pionier li kelli nerġa' nimxi dan it-taraġġ misħuta wara snin blaqat. Niżel l-isfel ħassejt in-nifs jitqal u l-araq ix-xoqqalija. Id-dawl tal-mużbieħ li ġarrejt beda jnemnem u jbagħat biex jagħti dawl f'dan l-ajru fgat u qadim. Ħassejt li nżilt l-isfel bla ma rajt il-medda tal-ħin tgħaddi. Fl-aħħar wasalt f'xifer, irdum intern. Ħassejt kurrent arja ġdida ma' wiċċi u smajt raxxix fil-fond. Afdajt fit-tħarriġ tiegħi u qbist lejn li ma dirx tant kien fkat bidlam. In-niżla tiegħi inqatat ħesrem b'kesħa li ħasslitni. Il-maġġieri antiku nadif laqani fiħdanu. U mejt sal-wiċċ u sqejt ġismi fil-waqt li qdift. Għajnejja qodma u fjakki bdew jidraw id-dlam u bdiet tidher qatt ta' passaġġ imnaqqax fl-istess setat li ħalqu l-ibħra u l-irdomijiet tard twelidi. Qisu l-ħajt kellu dija mill-aktar dgħajfa, biżżejjed li nara fejn qed imitt riġlejja, dak il-fjakki u xwejħa. Sibt artiebsa fix-xifer tal-wieta wieren, tlajta u mxejt lejn il-medda fid-dlamijiet. Il-mixja fil-wita mdalma ma kienx qasira u blajja li kelli waqajt, riġlejja ma jifilħux aktar. Bdejt inħoss li r-rida tiegħi ma setax tagħti aktar saħħa lil ġismi u għodni ħejjejt ruħi għal minġel kiesaħ tal-mewt li kienet ilha tiġri warajja u jiena dejjem nirbħilha pass ieħor iżda ammettejt li din id-darba mhux ser jiġri hekk. Bżajt li din id-darba tilħaqni imma bħażda kbira fuqi inġbidt il-qoddim minn idejn safja u bojot. Ħassejt saħħa ġdida tiġri f'ġismi. Wiċċi mejjilt il fuq u ħarrist lejn wiċċ, sit ta' dawn l-idejn. L-isbuħija li birket għajnejja hija bla kliem li nista' nħawwar b'moħħi. Wiċċi mnaqqax bil-lanġ li bġawa raqwa minn kull waħda li qala l-bniedem mill-art iħarsu lejja u xara idla mill-art ta' madwara. Bdiet tiddi b'dawl ta' elf xemx u kienet qisha mfaħra mill-ilħna mill-oħla li ma jinstemawx b'saħħa li seta' jerġa' jwaqqa l-ħitan ta' Ġeriko. Imma ma weġġawx it-twieqi tas-sensi tiegħi. Tidher bħal bniedma mill-isbaħ, iżda naf li ma kienx waħda mill-lulit ta' Kajjin jew Set u ma kienx infassla mill-fuħħar ta' Amon. Hi s-Sultana tas-sotterran, marbuta biżwieġ ma' dak li jitma' l-għliqi minn taħt, is-sit tal-labirinti tad-dinja, il-waħx biqrun kbar li jbeżżawk. Din il-karikatura msebħa tal-bniedem twildet bl-erf li kont qed infittex u l-xxieren kbar ta' snin mimlija stħarriġ, taħriġ u tfittix waslitni għal dan il-mument. Tlabta tberikni bl-erf li kien jistħoq li nkun naf. Wiċċan bidel għal tbissima u misset moħħa ma' tiegħi, għajnejja jħarsu dritt lejn tagħha li saru ħomor aktar minn nerin li semmew Ġwanni u Dante. Hemm id-dawla mixni u bħal ġibja timtela bit-tfawwir ta' frar ħassejt moħħi jimtela berf u warajh u ġieħ u ntfajt lura u spiċċajt mitluf minn sensija. Ma nafx kemm domt nilab bejn din id-dinja u ta' fuq u ta' lilin, iżda meta qomt ħassejt id-dawl tax-xemx li tiżreġ fuq Malta tiegħi jiżiel wiċċi. Il-vjaġġ kien lest. U għalkemm ħassejta qisha ħolma ħarrist madwari u rajt grif mal-art u l-passi tan-nimal li der li kellu qawqab imma fuq żewġ saqajn biss. Kont naf li ġejt lura u sirt bniedem ġdid. Grazzi ħakkiema tal-erin mżewqa biżbuħija li ma bħala. Iż-żmien qasir li ħarist lejk ġmielek sewa aktar minn dak kollu li għajnejha raw tul ħajti kollha. Ferħ, tgerfix u biża' erġajt għamilt il-Miġja lura lejn il-bini u l-ġid tiegħi.
Ġejt mill-uħlura f'dari, il-palazz li ħarajt warajja fl-eqdem inħawi ta' pajjiżi. Kollox nadif, u xejn imbabas. Id-deb u l-fidda kollha f'lokom. Iżda ma tajtx każ. Inqfilt fil-kantina u ma ħriġtx minn hemm għal bosta tluħ u nżul tax-xemx. Li sar hemmhekk ma jistax jitqiegħed fi kliem tal-bniedem. Tkellimt mas-sema u l-art, mal-ħajja u mal-mewt, mal-anġli, xjatin, ġinni, erwieħ u afriti. Imma n-nies ta' madwari kienu beżana u lisnu lil dak li ħajtu li jsaqsi u ismu u ta' nur u seta' mibgħut mill-mexxej qaddis ta' Ruma. Bikmant tiegħu ġewwa lija u berra kaxkruni lejn il-bini u ċ-ċelel tiegħu. Bħalerin, iżda dawn mibnija mill-idejn tal-bnedmin u mhumiex post ta' erf u għaġeb imma biża' u dwejjaq. Ma dammux biex tellawni qudiem il-qrati li jsiru f'isem is-salib tan-Nazzarenu. Tefgħu ħtija fuqi bl-isem ta' Saħħar. Isem li anqal waħx u tkerfix f'min ma ħaris aktar il-bot mill-orizzonti ta' ħajtu. Dan l-isem stkerraħtu minħabba li mdawwar bil-gideb u taħwit għal min ma jifhimx u jien kont les li nur il-frotta t-taħriġ tiegħi u li għal mitni s-sitt labissi. Għat nurjom qawwa li ħaddant miegħi u għat tinqajjem nara ħrax li jiknes l-erwieħ ta' min ikasbarni. Iżda mhux issa. Il-passi tal-bniedem m'għadhomx jgħoddu għalija u rritu l-mistoqsijiet tagħhom sar joħonquni. U s-sibt xoqqa f'moxta meta f'dadija ta' mbitu ikel xi mistidnin ta' sit il-palazz li kont fih riedu li s-Saħħar maqful fiċ-ċelel ta' taħtom jitlaw jagħmilhom xi jeġubija biex ikompli jieħdu gost f'dak il-lejl ta' tbaħrit. Tlabthom l-enbija mimlija bl-ilma u mużbieħ biex iżommu dak li rid jieħu ħaq minni. Mal-mużbieħ żamm kobba spak li jien żammejt it-tarf tagħha u xħitta fil-enbija. Stajt biss naħseb fuq il-qata li kellhom fajnejhom minn ċajbra meta fl-eħħa ta' berqa jien qbist u webt fil-enbija u qatt ma reġgħu rawni. Sit l-erien għall-mitni kif ngħaddi minn ġol-ħitan u l-artijiet tal-ftit żmien. Fej qabel il-ġebel kien ta' xkiel, illum ftit aktar minn portiera tal-ħarri li tinfetaħ ħarrida tiegħi. U fl-aħħar tal-vjaġġ tiegħi rġajt wasalt fid-dinja ta' taħt pajjiżi li issa ser inħalli warajja. It-toroq fid-dlam issa nafhom u passejt malajr lejn it-tramuntana li kont naf fejn hi mingħajr boxla. Rġajt għaddejt mill-ħitan tad-dinja u wasalt f'orfa. Din kienet tiegħi wkoll għax kelli bosta ġid li jorbot qalbu miegħu il-bniedem. L-inkwiżitur rebaħ ġidi fart welidi imma aktar li mill-libħra tagħha. Ma rridx li t-tiran tal-fidi jinsini, allura ma' kull kwinta tal-qamar bdejt nibatlu fuq parċmina mill-laqwa b'kitba bil-isbaħ ftakar fija. Dawn il-kelmtejn kont nittantaħ, imbeżżaw x'daqsxejn, imma urejt li ma rridx den il-leħ laqqas. Rittu jħallini fis-sliem. Stajt inkompli ngħix il-ftit snin li kienet baqali fuq wiċċ din id-dinja fil-kwiet ta' dan il-pajjiż li kont fih. Siġar u għalieqi kemm tiflaħ tara lajn, ilma nadif, jinbit mill-aqwa, imma l-kilba l-erf saret kilba għal-qawwa. Rid nilħaq aktar minn kull bniedem u aktar minn kull anġlu. Kull qawwa tinxtara biħlas u jien kelli nħallas ħafna. Rid niżżewwaq bis-saħħa tal-ġenna, l-infern u kull ma hemm bejniethom. Il-karti kollha li qrajt u l-imlejka wkoll ma wrew triq oħra. Il-mewt kont nibża minnha imma naf li kont se nerġa' lura aqwa minn qabel. Sejjaħt lil sir tiegħi li kien pilastru ta' ħajti lejn il-ħarifa tagħha u fidi lejja aktar mill-pontifikat lejn Alla tiegħu stess. U tlabtu li qattani biċċa biċċa u qiegħed il-fdalijiet tiegħi fit-trapp u nqbut fl-aktar parti fonda u mudlama tal-kantina.
Id-dlam jisqini u jerġa' jaqadni, il-qawwa li titmani terġattini l-ħajja u nerġa' nqum biex nsir l-Antikrist. Dak li kienu ilhom ibeżżaw l-tfal u n-nies tal-fidi biex jibqgħu arkubtejn il-mexxejja tagħhom. Insir is-salib tal-poplu, is-serb tal-bronz fuq ix-xetru, il-kuruna tar-ran ta' Ċesari, is-sejf tal-Ixandru, it-turban ta' Saladin, il-minġel tal-mewt u l-għajnejn ta' Ivan. L-insir tiegħi obdini għadni niftakar il-weġa tad-daqqa qattila li tani waqt li rajt għajnejhom bikmin. Imma kif ma sar xejn? Għalfejn għadni nistenna fil-limbu? Għalfejn ruħi qed tistenna li tidħol f'ġismi fil-kantina? U għalfejn minflok ġismi li diġà kien qiegħed jingħaqad issa jidhru li għandhom il-kulur tal-faħam maħruq u r-riħa tal-laħam maħruq qed timla mnifsejja. It-tradini li nsir? Le, żgur li le. Lanqas li kien jaf jaqra jew il-issa nilsi art welidi? Forsi dak il-misħut inkwisitur sar jaf x'irrid nagħmel? Ma nafx, dak l-erf kollu u fl-aħħar m'għandix tweġiba. U issa la ġenna, la nfern, la eliqi ta' Elizju, la xeol, imkien ma laqani, ser ikolli nimxi fil-medda tal-abissi għal dejjem. Dik l-istorja tiegħi. Inti li sejjaħt li woġbok tantani bid-dera ta' dinja materjali. Dinja li x'stajt nkun il-mexxej tagħha u ġiet miċħuda minni. Fejn taf? Forsi taħt il-mexxejja li kien jetta lija mhux b'don imma bħila kien jirnexxieli nwaqqaf dak l-arġier tal-bniedem li sar iwassal biex joqtolkom stess. Ħares lejja, din ir-ruħ ta' mistiku xwejjaħ maqbud fejn il-gideb huwa vera, fejn id-dlam jammex u d-dawl bladel, fejn il-qosor jajjik iżda t-tul ma taqafx. Xejn ma jaqbelaw u ħadd ma lestini għalih. Iġġennint u nammetti li din il-qabża f'fond blaqiħ tbeżżani aktar minn kemm seta' tbeżżat lill-inkwiżitur u lil sħabu f'pajjiżu u x-xurbana meta qbiżt fil-lembija. Imma naf li daqshekk għad għandi saħħa f'ruħi u l-miġja tiegħu għalkemm ma kellix tarf f'xorta m'għandix fejn tmur. Ħallini waħdi niterra fil-ġen tiegħi stess. Smajna mek l-audiobook il-Miġja ta' Moħħ Miġnun ta' Saħħar. Dan jorbot mal-album Miġja ta' Moħħ Miġnun ta' Saħħar u għamiltilkom il-ħolqa biex tkun tistgħu anka tisimgħu l-album sħiħ jew kellha tniżlu dan l-album permezz tal-Bandcamp, permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti ta' Mużika Ieħor aħna regolarment konna l-album tal-ġurnata. U l-album tal-lum huwa Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo. T-5 minutes and counting. Go for order start. SRO. SRO, so you have a range clear launch. And CDR. CDR and entire crew is go.
Lift Off hija s-silta li tagħti jisimha l-album ġdid ta' Melchior, Sultana u Janelle Pulo. Tkompli kollaborazzjoni bejn dawn iż-żewġ mużiċisti elettroniċi hawnhekk u qabel ma nkomplu nisimgħu aktar dwarhom u dwar dan l-album, tajjeb li nisimgħu aktar mużika. U allura minn dan l-album Lift Off ta' Melchior, Sultana u Janelle Pulo, din hija Art is Life. It's really dark and misty.
Artist Life mill-album Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo, din fil-fatti jassilta li tiftaħ dan l-album li dawn iż-żewġ mużiċisti għajna magħhom sew individwalment kif ukoll flimkien bosta drabi matul is-snin waqt Mużika mod ieħor. Dan l-album ħareġ fi 17 ta' Wissu ta' din is-sena ftit tal-ġranet ilu l-2026 fuq etiketta diski tagħhom Profound Sound Music. U allora ħanisimgħu silta oħra minn dan il-Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo, din oġbidni jisimha Funky Cat.
Funky Cat mill-album Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo tqaribna lejn tmiem l-edizzjoni tal-lum ta' Mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Qabel ħallikom fadali ċansi sabaħkom silt oħra minn dan l-album Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo din hija Neptune. dik is-silta mill-album Lift Off ta' Melchior Sultana u Janelle Pulo jisima Neptune għana ġejna f'tmiem ta' l-edizzjoni tal-lum ta' Mużika Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Se nerġgħu niltaqgħu darb'oħra nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Ejja ma fatalli xejn li minn qalbi nawguralkom is-saħħa.
Mużika mod ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.